Fil-bidu tal-ġimgħa dedikata għal persuni b'diżabilità, il-Prim Ministru Joseph Muscat jinawgura Casa Apap Bologna fil-Mosta, li nbidlet f'ċentru ta' Respite sabiex tilqa' fiha persuni b'diżabilitajiet differenti. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li din hija l-ewwel darba li l-Gvern daħal fi sħubija mal-privat biex jipprovdi dan is-servizz. Servizz mill-aktar importanti li se jaffettwa l-kwalità tal-ħajja ta' madwar 1000 persuna b'diżabilità. Fl-istess waqt se joffri spalla lill-ġenituri tagħhom meta tinqalalhom xi urġenza jew ikunu jridu jieħdu ftit tal-mistrieħ jew biex isifru. Fil-ftuħ ta' din id-dar, Ġerada, missier ta' żewġ titfal b'diżabilità, qal li dan iċ-ċentru se jfisser li hu martu se jkunu jistgħu joħorġu xi ħaġa li ilhom ma jagħmlu għal żmien twil. Eżempju bħall-familja normali m'għandix id-diffikultà u tista' tippjana, aħna biex nimmorru nieħdu pizza l mara hija wiegħda. U nista' ngħid li fl-aħħar di xewqa ħadd idqata wara xi 10 snin fejn nistgħu marru nieħdu pizza ilu l-barra bil-kwiet. U nafu li t-tfal huma f'post sikur, f'post safe u f'post li qed jibbenefikaw minni. Id-dar fiha 25 kamra b'21 sodda. Fid-dar hemm ukoll ġnien kif ukoll kmamar blob illi jistgħu jservu għall-attivitajiet għal tfal u adulti b'diżabilità. Id-direttur eżekuttiv ta' Casa Apap Bologna, Silvio, serħet ras il-ġenituri li ċ-ċentru jiggarantixxi l-aqwa faċilitajiet u post mill-aktar sikur għal uliedhom. Għall-persuna li tiġi hawn ħafna attivitajiet jista' jsiru. Aħna l-ewwel niltaqgħu mal-persuna, naraw x'inhuma l-affarijiet li tħobb tagħmel, minnaħa tal-familjari jgħidulna wkoll ir-rutina u meta jiġu nibnu pjan ħalli dik l-ewwel ġurnata li tiġi jkunu jistgħu napplikaw dak il-pjan. Pereżempju jien naf jekk persuna tħobb tagħmel hobbies, jekk persuna għandha bżonn affarijiet sensorjali, jekk persuna tħobb toħroġ, aħna nimxu skont il-bżonnijiet ta' dik il-persuna li tkun. Il-Prim Ministru stqar li jinsab kburi b'ġurnata bħal tal-lum u nnota kif il-ħidma tal-Gvern waslet biex l-għad ta' persuni b'diżabilità fuq il-kodba tal-qatt niżlu għal 288 biss, jiġifieri 120 inqas mis-sena li għaddiet. Għal il-Gvern daħħal ma' 2,500,000 euro f'kontribuzzjonijiet mill-multi li ġabar minn kumpaniji li mhux iħarsu l-obbligu tal-liġi li jimpjegaw persuni b'diżabilità. Għal il-Gvern qiegħed jaħdem ukoll fejn jidħlu residenti fil-komunità permezz tal-proġett Soċjetà Ġusta li wassal għal ftuħ ta' 11 residenza bl-aħħar 2 ikunu f'Ħażabbar u l-Fgura u bħalissa għaddejja ħidma fuq 2 residenzi oħra. Dr. Muscat qal li l-Gvern reġa' żamm ma' l-impenn tiegħu li jagħti l-ekwivalenti tal-paga minima lil dawk il-persuni b'diżabilità severa u li assolutament ma jistgħux jaħdmu biex minn Jannar li ġej il-pagament fil-ġimgħa ta' din l-għajnuna se jiżdied minn 140 euro għal 150 euro. Fl-istess waqt ħabret żieda fl-allowance għat-tfal b'diżabilità biex issa telet għal 25 euro fil-ġimgħa, miżura li se tolqot madwar 1400 tifel u tifla. Is-Segretarju Parlamentari Agius Decelis qal li kif tħabbar fil-budget b'din id-dar se jkun qed jinbeda servizz ta' Respite professjonali li permezz tiegħu l-qraba jew carers ta' persuni b'diżabilità se jieħdu bejniethom total ta' 7,600 ġurnata mistrieħ.